turisti qabelkom ħallinniehom. Unselmulkom sinjur nilqawkom għal Shooter tal-lum! Ejja, jekk taraw xaġa interessanti dem ibadunna fuq shooter@danusan.com jew inkella Fuq il-WhatsApp għandek ħadd it-tajjeb ta' kif jien? All right. U llum fuq it-turisti. Fuq it-turisti dejjem ġejjin U il-turisti. Alla jbierek qed jistennew il sena t-turisti ħajlqu immaġina il-fuq minn 4 miljuni. Għaliex sabri kienu diġà żdiedu dak-turisti bi 17% ġifieri jara fl-eqel ta' meta suppost jiġu turisti x'ħajkollna tajjeb. Issa, il-biċċa xogħol hija di illi skont ħafna mill-pajjiżi ta' madwarna l-influss ta' turisti jaffettwa ħafna l-prezzijiet tal-proprjetà. Anka Malta u xejn. Issa naraw Malta, insomma, posti bħal Barcellona, Ibiza, Ateni, dawn huma kollha postijiet fejn il-proprjetà sparat il-fuq f'daw l-aħħar snin għax qed ikun hemm ħafna turisti u daw ġabu ħafna protesti wkoll. In-nies qed joħorġu jipprotestaw għaliex ovvjament Issa. ħafna minn dawn il-postijiet peress li hemm it-turista taf x'qed jagħmlu bihom. Qed jaqilbuhom kollha bed and breakfast. U Malta l-istess. Dik li ħammur niċċekkja, ħammur nistaqsi post, l-iktar post li jmorru turisti fih il-belt. Il-belt hija uffiċjalment l-iktar post li jiġu jżuru it-turisti u awtomatikament meta jseħħ dan il-fenomenu ifisser li ħafna mid-djar qed jiġu mibdula bed and breakfast. Imma n-nies x'jaħsbu fuq għad il-biċċa xogħol? Ġi sabiħ tant il-belt. Jogħġbok, Tiċċajta. Bħala siti toġobni jina, tkun bil-restoranti lokandi u hekk, issa l-belt kibru n-nies. La toġob lilek, jogħġob il-kulħadd. Il-progress sabiħ, imma il-residenti Marja taħnina xejn. Għaw iż-żejjed ħina. Għaw iż-żejjed. U kif taffet mal fatt li għaw iż-żejjed, mhux iktar flus fil-but jew le? Għanajdlek qed issir jibsa, ja. U sitwazzjoni oħra li qed naħbtu magħha b'dal-ammont ta' turisti hija wkoll illi anke l-bajjiet qegħdin jispiċċaw b'ħafna nies. Ejn nitkellmu fuq bajja partikolari, eżempju, kemm huna il-biċċa xogħol li qed jirristrinġu kemm mmorru kuljum nies naħseb qed tħalli l-frott tagħha. Ejja, qed taħdem, tidher mis-sorsi li għandna jiġifieri qed taħdem. Issa, però l-bajjiet l-oħra forsi għandna nagħmlu l-istess ħaġa, għandna nirristrinġu l-nies li jmorru hemm. Naħseb. Ma nafx tiġri f'pajjiżi oħra, però aħna pajjiż avvanzat aħna l-ewwel nkunu fuq l-affarijiet u fil-fatt diġà bdew test bi prova ħanlaqqakom ma' minnu responsabbli. Go back to your hungry! No, not there, move back! Anka jien dejjem hungry, mhux hekk biss. Sorry, Gordon, kif int? All right, Sander. X'qed tagħmel? X'qed nagħmel Sander ħallejni nidaj fi sħana Sander dak li qed nagħmel taħi. Ma għaliex għax issintom il-Wardens x'qed tagħmlu hemmhekk fejn ramel? Issa għaw tfal għajjewni da tfal qed ngħidlek. U aħna qed naraw. Silence! Naraw li kulħadd iżomm l-ordni, anka saħan sitra li kulħadd iżomm l-erja tiegħu fuq ir-ramel. Kombinazzjoni kont ngħid issa l-Daniel fuq għali jekk qatt niġu xi ħin. Ejja, kulħadd għandu 1 meter squared ta' ramel, Sander. Għannis daqsxejn boċċini bħali mhux tajba, Sander ta'. Allora kif tagħmel? 5 panċieri. 5 panċieri. Taf kif inkun Sadreka? Imma b'xi mod ħafna għaraq banju Marija jkolli hemm isfel. Mhux hekk. Noqgħod u ninżel, isma' Sander. Anka biex tinżel tom bil-biljett bħal tas-supermarket, Sander. Ħejt l-numru tiegħek u tinżel. Eżempju, ej mill-1 sa 20 jinżlu issa u jitalaw il-bis. Kum ma jobdix jagħmel jieħu multa? X'tagħmlulu mela? Ta' x'namlulu Sanjer. X'tagħmlulu? Nibbenjaw. Istra ma jkunx jista' jiġi iktar il-biex. Nibbenjawh. Nibbenjawh, intuħ xababanju, Sander, nibbanjawh. Nibbanjawh, issa fimtek, taħslu ġifieri. Naħslu, Sander, Inti kif qed qattaw is-sajf imma? U fimnina nħobbhom, Sander. Tara dix waqt ix-xogħol u jiena peress li fejn naqra self-esteem tiegħi mhux nistħi ftit. U le m'għandekx għalfejn dak. Xorta naqbes Sander ta' mill-logħli. Mhux hekk mill-logħli, U kif naqbes Sander, l-ilma jola b'metru Sander, U kulħadd iwaqqar fil-global warming. Wajma, ma qattana għażmin ma tfal u hekk. Dejjem nomu Sander, tifel l-aħħar darba kont titfajl tal-darek qatt iżomm miegħi miskanax ma tantx jafhom. Ġie turista f'x'qallu. X'qallu? Allu, where did you get the paddle boat from?
Kemandu, Ija, Sander. ara, Taf ħana- kif ġabili self-esteem, zero, Sander. ħanaqta, ċaw, sur Warden, bolla bor. Hungry! Go back to your hungry! Naqtawlu, sawa. Jena ma nafx kif ħad ispiċċa dil-biċċa xogħol ta' turisti. Imma ħanajlek naħseb ċokultanti jgħidu isu sejjen, kulħadd jgħidu, mhux il-kwantità imma turist ta' kwalità, dak forsi l-iktar importanti. Sewa, ġifieri ħan provaw nġibu dawk it-turisti. Eżatt. U kif tarafhom dawk it-turisti? Mill-kalzetti bojot u s-sandli minn dak ta' ċinga, dawk huma turist ta' kwalità, sinjuri, nakumata.